meta nagħmel xi ħaġa nagħmilha 3 darbiet, flok darba nagħmilha 3 darbiet. 3, 3, 3. Per eżempju biex nagħmel il-kafè, niftaħ il-vażett, nagħmel is-sokkor, nagħlaq il-vażett, nitteppjah. Din hija l-istorja ta' Dion Pizzuto li jbati mill-kondizzjoni tal-OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Jgħid kif kull ma jagħmel irid isegwi drawwiet li jiddominaw il-ġurnata ta' kuljum. Taħsel idejk ħafna u tinħassel ħafna u ddum ħafna fix-shower, torok, terġa' tara, terġa' torok. Dion kiteb ktieb tal-poeżiji li jesplora it-temi tal-kondizzjoni tal-OCD permezz tal-esperjenza personali tiegħu. I need to talk to you, OCD, and figure out where we'll go. You've made yourself right at home. You've been with me for such a long time. Why don't you just get bored and leave? Haven't you committed a big enough crime? L-istorja ta' Dion hija parti mill-programm Moħħi tal-Ġenn li jagħti spazju lilu lil 5 persuni oħra biex jitkellmu dwar il-kundizzjoni tagħhom, kif jgħixu biha u kif il-kundizzjoni tolqothom fil-laħam il-ħaj. Miguel Mifsud ibati mill-kundizzjoni tal-paranoja, marda li ħakmitu minħabba droga li kien jieħu sa minn mindu kellu 14-il sena. Tul ħajti kelli suċċessi wkoll kont nilab mal-iskwadra tal-Hiberians ta' Raħa Ġdid fejn konna ħadna l-lik ta' Malta, ġejt majjad biex nilab mat-tim nazzjonali Malti, nuqqas tarqat u ħafna xalar żejjed, kont inweġġa' ħafna iktar, allura l-karriera tal-futbol tiegħi kienet karriera qasira. Il-programm bis-sem ta' bosta professjonisti se jixxandar il-ħamis li ġej wara l-programm Insights fuq TVN Plus.